għal Bohra l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu DBRS iklassifikat l-ekonomija ta' pajizna fl-level A high bandament stabli. Frappor dettaljat l-esperti ta' DBRS innutaw bosta aspetti ta' pajizna fl-ewel sena ta' gvern immexxim il-Prim-Ministru Robert Abela fil-fat id-DBRS Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu ta' Fama u Rispet minn Bosta ikkumenta d-mod ħafna dwar il-reformi gbar li saru tull-2020 favur it tisħiħ ta' saltna ta' dritt u l-ġlida tal istituzzjonijiet ta', ta pajizna kontra l-kriminalità finanzjarja. Reformi li fi klim Bosta esperti huma importanti biex pajizna jibqa' jattira l-investiment u jkattar il-fiduċa minn investituri għall erruata ekonomika tibqa' dur. Id-DBRS, magħrufa li ma tħares lejn wħiċħat me tħejji rapport, saħħet li l-Amministrazjoni l-ġdida mmexxija mill prim ministru Robert Abela mmexxiet il-qoddim s-forzi biex il-sad ta' dritt f'Malta t-saxħax. Id-DBRS, Aġenzija bbazata fil-Kanada, għalet li l-autoritajiet Maltin implementaw numru ta' reformi ambizjużi biex jissaxu rizorsi umani u finanzjari tal-autoritajiet għas-servizzi finanzjari. Dan wassal għal-rizultati u għabdit sinifikanti meta saru numru ta' spezzjoniet u finfurzar iħor li sar is-sana l oħra għalu l-esperti tal-Aġenzija Internazjonali ta' Kreditu. Intant id dbrs notat li s-settur ta' xoll f'pajizna felaħ sew għadda' kbira tal-pandemija u semmit ir-rata baxa ta' qat ta' 3.9% f'Ottubru li għadda li hija relativament simili għar rata ta' qat li pajizna kellu qabel faqqet il-pandemija id kif l-iskema ta' tal-gvern tal-Covid-8 supplement kella rwol importanti fil-ħidma biex jiġu salvati l-impjiegi. L-esperti tal-DBRS semmew ukoll mizuri importanti tal budget għal din is-sena u għawnek jarġaw isemmu l-Covid-8 supplement li l-gvern estenda sa u l-ħruċ mill-ġdid tal-vouchers biex ikompli ssaħħa id-domanda domestika u jgħin l negozji malti u għawċin Dan apparti numru ta' mizuri soċiali li jammontaw għal 2.2% tal-prodott domestiku ta' pajizna, fostom zida oħra fil pensjonijiet il-children's allowance u anki jib fl inwork benefit. Fil-rapport tagħha d-DBRS għalet koll li pajizna għadda mill-krizi tal-pandemija li laqtet li d-dinja kollha wara żmien twil ta' andament ekonomiku b'saħħtu u pożizzjoni fiskali b'saħħità. Hawnhekk semew is serplas wara l li kien irreġistra pajizna fl-aħħar snin u kif dawn ta' ta' il deb biex pajizna kellu fejn jimmanuvra u jilqa' id bla preċedent li ġabet il-pandemija tal-COVID-19. L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu jissemmi kif fl-axar snin kienem zmin fejn id-dejn kompla l-isfel u danen mux ftit biex il-gvern jirrispondi sewa daqqa tal-pandemija minnajr ma jizit id-dejn brati allarmanti. Id-DBRS kelmet ukoll dwar l-għada fiskali ta' pajizna fostom dwar id-dejn imqabbel ma' l-prodott domestiku gross u sostnit kif dan naturalment tela frott anki sosten li għetjati l-gvern biex jibqa jkun taspalla spalla għan negozji f'dan izmin ta' sfida. Iżda fil-waqt li bħal kull pajis ieħor id-dejn ma mal-prodott domestiku gross dit, l-esperti tad dbrs jistmaw li fi żmien ġej dan se jkompli onqos. Bek id-DBRS tħoss li l fiskali ta' pajjiżna se tkompli titjib e kif tgħaddi l-pandemija u l-ekonomija tibda tikber. Ir-rapporti semmi wkoll miżuri oħra li taw nifs l nies u l negozji fostom il-moratorju u jirreferi wkoll l-assettur turistiku li kif mistenni ħadaqqa kawza tal-imxija, iżda li mistenni jibda jiċċaqla u jerġa' jibda jdawwar ir-rota fi ġej. Fuq Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela qal li u kburi li wara sena fil-kariga din l-aġenzija qalet li l-Amministrazzjoni meċja minnu t sforzi ġodda biex tissaħħa is-salt dritt fil-pajjiż. Fi l-Gvern Maltila l aħħar ċertifikat tal-aġenzija u nota li esperti internazzjonali huma fiduċjużi dwar il-prospetti ta' pajjiżna. Il-Ministru għal finanzi Clyde Karwana innota b'sodisfazzjoni l-konferma tal-klassifikazzjoni u qal li l Gvern se jkompli implementa l-bidlit meħtieġa biex l-oqsma finanzjarji u ekonomiċi ta' u se jkompli jibni fuq ir-riformi ġudizzjarji li diġà mdew.